Skont l-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, il-persuni fir-riskju tal-faqar f'Malta u Għawdex kienu jgħoddu 82,652 jew 19.2% tal-popolazzjoni u hija l-inqas rata ta' faqar mill-2005. L-istħarriġ li jinħadem fuq it-dħul tal-2016 juri li t-tnaqqis fil-popolazzjoni fir-riskju tal-faqar kien fatt ta' kategoriji fosthom familji bit-tfal u familji bla tfal. Miċ-ċifri joħroġ ukoll illi naqsu bl-eluf il-persuni klassifikati bħala li għandhom deprivazzjoni materjali severa li niżlu għal 3.3%, terz tal-livell li kien 4 snin ilu. Fil-fatt, waqt li fl-2013 pajjiżna kellu rata ta' ċaħda materjali severa daqs dik fl-Unjoni Ewropea, illum ir-rata f'Malta hija nofs dik tal-Unjoni Ewropea. Persuni meqjusa li għandhom ċaħda materjali severa huma dawk li ma jifilħux jixtru 4 minn 9 nefqiet fosthom darba iva u darba le jiklu laħam jew ħut u ma jkunux jistgħu jmorru għall-btala. Matul l-2017 lat ta' persuni mċaħda minn tal-inqas 3 affarijiet naqsu bi kważi 21% jew 9,160 persuna, waqt li dawk li kienu mċaħda minn tal-inqas minn 4 affarijiet naqsu bi 23% jew b'4,300 persuna meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Fuq perjodu ta' 4 snin dawk imċaħda minn 3 affarijiet naqsu b'45,600 persuna u dawk imċaħda minn 4 affarijiet naqsu b'24,860. Iċ-ċifri tal-NSO juru illi tnaqqis flat ta' persuni b'ċaħda materjali naqsu fil-kategoriji kollha, tant li dawk li ma jifilħux għal nefqa mhux mistennija issa huma 20,400 inqas, waqt li dawk li għandhom arretrati fil-ħlas lura ta' self, kera jew kontijiet tad-dawl u ilma huma 11,800 inqas. Fil-fatt meta mqabbel mal-2013 naqsu biktar minn 26,000 il-persuni li ma jifilħux għal spiża mhux mistennija u bi kważi 82,000 il-persuni li ma jaffordjawx btala darba fis-sena. Jirriżulta wkoll li naqsu biktar minn 35,000 il-persuni li ma jaffordjawx jixtru laħam tiġi ċuħut darbiva u darba le u tnaqqis fi kważi 77,000 il-persuni li ma jaffordjawx ħalsu l-kontijiet tal-enerġija. L-Uffiċċju tal-Istatistika spjega li dħul medju tal-familja żdied minn 31,655 euro għal 33,202 euro fil-waqt li dħul medja disponibbli żdied minn 26,247 għal 27,722. Konsegwenza ta' din iż-żieda fit-dħul għoliet għal 8,698 is-somma li min jaqla inqas minna ikun meqjus fir-riskju ta' faqar. Dawn iċ-ċifri juru wkoll li dawk li qed jgħixu bidħul inqas minn dak stabbilit biex persuna tkun fil-faxxa tar-riskju tal-faqar żdied 0.3% mis-sena ta' qabel, fattur meqjus bħala normali minħabba li t-total ta' dħul disponibbli qed jogħla kull sena. Konferma ta' dan toħroġ mill-fatt li dawk li qegħdin f'riskju ta' faqar issa niżlu għal 19.2% meta mqabbel mas-sena li għaddiet, tant li dawk f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqsu fl-etajiet kollha, għajr għal żieda żgħira fost dawk li għandhom 65 sena jew iktar. Din kienet li ċken żieda fost dawk li għandhom 65 sena jew iktar f'diversi snin u turi li l-ewwel miżuri li ddaħlu għall pensjonanti fl-2016 bdew iħallu l-frott.